L-2012 kompliti konferma kemm il-gvern immexxi mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien gvern maqtuh mir-realtajiet li qegħdin jgħixu eluf ta' familji Maltin u Awċin. L-2012 rat l-ogħla tal-ħajja f'pajjiżna jilħaq livelli rekord. Għal xahar wieħed wara l-ieħor, ir-rata ta' dolar tal-ħajja f'Malta kienet mhux biss ogħla sew minn dik medja fil-pajjiżi membri ta' żona euro, iżda kienet sansitra wkoll fost l-ogħla. L-2012 kienet ukoll is-sena illi matula kien ikkonfermat anke mill-Unjoni Ewropea li l-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna huma fost l-ogħla fil-pajjiżi kollha membri tagħha. Bis-sena tagħlaq bl-industrialisti appellaw biex jekk pajjiżna jrid li s-settur tal-manifattura jibqa' sostenibbli, hemm bżonn illi din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata b'urġenza u jinstabu s-soluzzjonijiet. Fl-istess ħin fl-2012 sar magħruf li iktar Maltin u Awċin qed jaqgħu fil-faqar u qed jiddependu għall-għexien tagħhom fuq dak li l-Unjoni Ewropea tqis bħala dħul baxx. Fuq meta ta' 3 snin, mill-aħħar elezzjoni ġenerali, il-persuni f'riskju ta' faqar żdiedu bi 8,000 minn 80,000 għal 88,000, żieda ħafna ogħla minn dik medja fl-Unjoni Ewropea matul l-istess snin. Dan fl-istess ħin il-persuni fuq dħul baxx meqjusa bħala li jdaħlu nqas minn 5 euro fis-sija żdiedu b'7% fuq medda ta' 4 snin. Ironikament imbagħad fl-2012 sar magħruf li l-gvern qabba l-pista tal-income tax fuq 2000 persuna illi jgħixu bil-paga minima. Il-Partit Laburista diġà ntrabat illi jekk jingħata tal-fiduċja fl-elezzjoni ġenerali li ġejja jneħħi din il-miżura. Fl-2012 spikkaw ukoll iż-żdiediet regolari fil-prezz tal-fuel u fil-prezz taċ-ċilindri tal-gass. Fil-fatt fil-bidu tal-2013 il-prezz tal-petrol huwa 6 ċentesmi l-litru ogħla fuq Jannar tal-2012, waqt li l-prezz tad-diesel huwa 4 ċentesmi l-litru ogħla. Min-naħa l-oħra, ċilindru tal-gass ta' 12 kilo li jintuża l-iktar mill-familji bejn Jannar tal-2012 u dan ix-xahar se jkun ogħla bi 3 euro. Ċilindru tal-25 kilo li jintuża l-iktar mill-lukandi u mill-industrija fuq medda ta' sena biss se jkun ogħla b'7 euro u 60 ċentesmu. L-2012 kienet ukoll is-sena li matula tarif uffiċjali pubblikat mill-gvern nifsu wera li l-qatt żdied xahar wara ieħor u anke qabeż is-7,000. Dan jikkontrasta mal-fatt li matul 2012 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qiegħed il-ħin kollu jiddikjara illi ħoloq 20,000 impjieg ġdid. Fis-sena li dak kif intemmet spikka wkoll il-fatt li l-gvern ma laħaqx il-miri tiegħu la dwar it-tkabbir tal-ekonomija u lanqas dwar il-finanzi tal-pajjiż. Il-mira tal-gvern kienet il fl-2012 l-ekonomija tikber bi 2.3%, iżda l-Unjoni Ewropea qed tgħid li t-kabbir ekonomiku se jkun ta' 1% biss. Min-naħa l-oħra deficit illi sa tmiem 2012 kellu jonqos b'50 miljun euro, bil-kuntrarju sa Novembru żdied b'65 miljun euro. U d-dejn illi suppost sa tmiem is-sena li dik fejn temmet kellu jiżdied biss b'100 miljun euro, sa Novembru żdied b'200 miljun euro.